L-elezzjonijiet ta' 13 u l-14 ta' Settembru fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jidher li qed jinbidlu fi proċess biex jinfetaħ il-bibberaħ għall-klikka ta' Joseph Muscat biex din taħta fit-tapit minn taħt saqajn Robert Abela. Dan kif kollox qiegħed jindika li kif jiftħu nomini għal karigi fit-tmexxija Laburista fit-23 u 24 ta' Awwissu, Joseph Muscat u sħabu jinsabu lesti biex jerġgħu jinfiltraw minn ġdid f'kull rokna għolja fih dan il-kwartieri. Wara li Jason Micallef, ex-Segretarju Ġenerali u persuna voċifera favur l-istess ex-Prim Ministru, ħabbar li se jkun qiegħed jikkontesta għal kariga ta' deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-partit, issa wieħed mill-avukati ta' Joseph Muscat u persuna qrib ħafna ta' Jason Micallef, Ismail Bsajla, mhux qed jestkludi li se jikkontesta għal xi kariga jew oħra. F'intervista mat-Times, Bsajla ma skludix li se jikkontesta għal President tal-Labor kif ukoll għal Segretarju Eżekuttiv u saħansitra deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit, għalkemm din tal-aħħar hija kważi improbabbli minħabba li ħareġ għaliha Jason Micallef. Fl-aħħar jiem it-tensjoni bejn klikka u oħra dik ta' Abela u Muscat bdiet tikber aktar minn qatt qabel. Bil-qasma fil-Labor ħarġet aktar b'mod ċar wara l-istqarrija li listen Robert Abela fil-konfront ta' Jason Micallef u Joseph Muscat, ċoe li l-arloġġ qatt ma jdur lura imma dejjem il-qudiem. L-arloġġ qatt ma jdur lura fil-ħajja, l-arloġġ dejjem jimxi l-qudiem. Sussegwentament, sorsi qrib ħafna taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista kkonfermaw ma' Net News li l-membri tal-Kabinett ġew ordnati biex joħorġu onhom u jiksbu fuq il-medja soċjali dikjerazzjoni favur il-Prim Ministru li huma jaqblu miegħu. Minkejja dan kien hemm min ġie qawwi minn din l-ordni u baqa' fommu siket. Fost l-oħrajn il-Ministri Miriam Dalli, Giulia Farrugia Portelli, Clyde Caruana, Stefan Zrinzo Azzoppardi, Ian Borch u Michael Fanzon.